Il-professjonisti ejjew. Klim il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan waqt programm fuq TVM illi għalih kien preżenti l-Ministru Ġot Janabela. B'Martin Balzan għal numru ta' drabi ikompli mal-appelli ta' bosta fejn insista illi l-professjonisti mediċi qed jgħejjew u mhux qed nieħdu ħsiebhom. Waqt il-programm ġiet diskussa l-problema ewlenija illi ħakmet is-settur tas-saħħa f'dawn l-aħħar ġranet dan kollu brabta mal-ftehim mal-privat illi daħal għalih il-Gvern fejn suppost kellu jtaffi ftit mix-xogħol tad-Dipartiment tal-Emerġenza. Iżda sforzi nuqqas ta' konsultazzjoni mat-tobba din is-soluzzjoni issa sarfet f'aktar problemi. Bil-President tal-MAM jispjega illi it-tobba mhux kontra l-ftehim mal-privat. Iżda wara l-kuntratt fraudolenti tal-Gvern ma' Vital Su Stewart, it-tobba jridu li l-fondi jintefqu kif suppost. U jekk dan ma jsirx, il-MAM mhux se tkun qed taċċetta dan il-ftehim. Martin Balzan spjega wkoll illi bin-nuqqas ta' protokoll illi hemm implementat fl-emerġenza brabta ma' trasferimenti tal-pazjenti, it-tobba mhux marfa fuq min se jkun qed jieħu ħsieb il-pazjent meta dan ikun se jiġi trasferit mill-isptar Mater Dei għal dak privat, bir-riżultat li s-saħħa tal-pazjent tista' tispiċċa f'periklu. Il-pazjent li ġi earmarked biex imur privat mit-tobba tal-emerġenza, one face impoġġuh min se jieħu ħsiebu, min hu responsabbli għalih sakemm qed jistenna. Meta jitla fuq l-ambulanza ta' min ir-responsabilità jekk jiġu xi ħaġa fl-ambulanza u jekk mas li jmur fil-isptar privat ta' min ir-responsabilità li jieħu ħsiebu. Se tibqa' ta' dak it-tabib li bagħtu. Fid-dawl ta' dan kollu l-Ministru qabel stqarr illi hu flimkien mas-Segretarju Permanenti tiegħu Joseph Ketkuti se jkunu responsabbli ta' dan il-moviment ta' pazjenti. Fi kliem sempliċi dak kollu illi jinqala f'sitwazzjonijiet bħal dawn il-Ministru qabel u n-nies tiegħu irridu jirrispondu għalih. Kont ċar, batti emailien lill-kapijiet ta' dipartiment u lid-direttur mediku kif tkellimt l-ewwel. Imma li r-responsabilità ta' dan il-moviment kollu huwa jien u huwa s-segretarju permanenti. Ir-responsabilità jekk ngħid li ħanħodha jien, ħanħodha jien. Apparti din il-kriżi li kompli tikber fl-isptar Mater Dei, iċ-ċentri tas-saħħa f'pajjiżna qed jesperjenzaw kriżi wkoll. Bid-domanda tal-pazjenti tkun ħafna akbar mit-tobba li jaħdmu fil-polyclinics, bir-riżultat illi l-professjonisti mediċi qed jgħajjew u anke jitilqu mill-polyclinics. Minkejja dan kollu fl-aħħar jiem it-tobba ġew infurmati illi se jkun impost fuqhom stop leave għaliex m'hemmx biżżejjed tobba jaħdmu. Għalhekk it-tobba jinsabu bid-direttivi u għal daqstant se jkunu miftuħin 3 polyclinics biss f'pajjiżna matul il-jum tal-ġimgħa. Tobba tal-Health Center huma overstretched. Iżda kien hemm xi ħadd mill-administrator għamilhom stop leave. Mela daw imdejqin. X'abba jinsaw. Minn fuq li jaqdu l-pazjent għamil li stop leave. Allura tiġi f'punt fejn jisma' x'min. Mux għednejt li l-ġbin. Lejlek jisma, aħna edna jew, uħsibna, u għed jiġri ċirku vizzjus, il-xol jizdiet mit-tobbajiet. Għaxfera wasalna fl-axħar u l-ħiskadi. Ma di kwistjoni oħra jenet naraw mill-ċet jiġri. Le, di waħda mid-disputes li għanna. Għal dan il-program fuq TVM, Shadow Minister Adrian Delija tħalla kompletament barra.